wara l-bini tas-swar tal-Belt Valletta, il-kavallieri bdew jaħsbu għal-bini ta' diversi palazzi, bereċ u anke knejjes. Minħabba li l-ordni ta' San Ġwan kien ordni reliġjuż, allura bnew diversi knejjes għal-lingwi nazzjonali tagħhom. Fil-kantuniera ta' bejn triq in-nofsinhar u triq il-merkanti hemm żewġ knejjes, it-tnejn faċċata ta' xulxin. Dawn huma żewġ knejjes li għandhom storja interessanti anke jekk wieħed iħares biss lejn il-faċċati tagħhom. Waħda mill-ewwel knejjes kienet dik iddedikata lill-Vitorja. Jingħad li din kienet l-ewwel bini li ġie mibni fil-Belt il-ġdida. Jingħad ukoll li l-ewwel ġebla tal-Belt Valletta tinsab f'dawn l-inħawi għalkemm illum hemm min jaħseb li din l-ewwel ġebla tista' tkun f'lokalità oħra. Il-Knisja kienet ferm iżgħar minn dik li naraw illum. Inbniet fuq id-disinn tal-Perit Malti Ġlormu Kassar. Huwa maħsub li din kellha biss altar fin-nofs u żewġ altari fil-ġnub. Kien hemm ukoll kripta żgħira fejn fil-verità kienu ndifnu l-Grammastri Jean Parisot de Vallet u Fra Pietro del Monte. Aktar tard il-fdalijiet tagħhom kienu trasferiti lejn il-konkatedral ta' San Ġwan. Il-Knisja kellha diversi tibdil u żidiet. Fil-fatt huwa kemm xejn diffiċli li wieħed ikun jaf liema partijiet ġew miżjuda minn perit partikulari. Huwa maħsub li Romano Carapecchia jew Andrea Belli ħadmu fuq it-tkabbir kif ukoll fuq il-bini tal-faċċata li naraw. Il-faċċata ta' din il-Knisja hija interessanti wkoll, anke minħabba diversi dettalji li naraw. Minħabba d-diżlivell ta' triq, it-tarax huwa magħmul biex joffri kumdità, iżda fl-istess ħin mezz ta' ftit teatru. Il-faċċata għandha wkoll bust tal-Papa Innoċenzu 12. Snin qabel kien Malta bħala l-Inkwiżitur Antonio Pignatelli. Faċċata ta' din il-Knisja hemm dik li hija ddedikata lil Santa Katerina tal-Ixandra. Il-Knisja hija magħrufa bħala ta' Santa Katerina tal-Italja minħabba li kienet tappartjeni lil kavallieri tal-lingwa tal-Italja. Fil-fatt, it-titolari li hemm fil-Knisja juri l-martirju ta' Santa Katerina tal-Ixandra. Il-Knisja oriġinarjament inbniet fuq disinn tal-Perit Malti Ġlormu Kassar. Bħal diversi bini li nbena fis-seklu 16, kienet knisja mdaqsa, iżda nieqsa minn kull dekorazzjoni fil-faċċata. Lejn l-aħħar tas-seklu 17 u l-bidu tas-seklu 18 kien sar xi xogħol fil-faċċata billi kien hemm żidiet. Ix-xogħol kien f'idejn Romano Carapecchia. Minħabba l-pożizzjoni tal-Knisja u tal-ispazju li hemm qudiema, il-perit ħaseb ħalli joffri wkoll portiku interessanti u fl-istess ħin impressjonanti. Id-disinn tiegħu għall-faċċata kien approvat mill-lingwa tal-Kavallieri Taljani fis-sena 1713. Il-portiku joffri spettaklu, speċjalment fil-post fejn tinsab il-Knisja. Huwa impressjonanti u wieħed jista' jgħid li għal dak iż-żmien kien uniku wkoll. Il-faċċata tal-Knisja kompli tkun imsebħa b'diversi disinji marbuta mal-istess Santa Katerina. Dan il-portiku ġie deskritt bħala l-mezz kif jissepara l-ħidma tat-triq minn dik il-ħemda tal-Knisja. Dawn huma tnejn mill-ħafna knejjes u teżori illi nsibu fil-Belt Valletta.